Dillard Helwa u s-Soċjetà Maltija tal-Arkeoloġija resqu appell lit-Tribunal ta' Reviżjoni Ambjentali u l-Ippjanar sabiex tiġi revokata l-approvazzjoni ta' blokka ta' appartamenti biswit it-Tempi tal-Ġgantija. Dawn iż-żewġ NGOs ibbażaw l-appell tagħhom fuq dak li ntqal waqt seduta illi saret f'Novembru li għadda, fejn id-Direttorat tal-Ippjanar flimkien mal-Perit tal-Iżviluppatur allegatament żgwidaw lil bord tal-Ippjanar billi insistew li s-sit ma kienx jaqa' fil-buffer zone uffiċjali kif stabbilit għal dan is-sit ta' wirt dinji. Fis-qarrija laqdiet qalu li bħala firmatarja tal-konvenzjonijiet tal-UNESCO dwar il-ħarsien tal-wirt kulturali dinji, Malta hija obbligata li twettaq Heritage Impact Assessment għal kull applikazzjoni ta' żvilupp li ssir f'buffer zone ta' sit meqjus bħala wirt dinji tal-UNESCO. Iż-żewġ NGOs li resqu dan l-appell evalwaw id-dokumenti rilevanti kollha u kkonfermaw li s-sit huwa fil-buffer zone uffiċjali kif stabbilit għas-sit tal-Ġgantija. Dillard Helwa u s-Soċjetà Maltija tal-Arkeoloġija qalu li l-Bord tal-Ippjanar injora sfaċċatament l-insistenzi tal-pubbliku dwar il-ħtieġa ta' Heritage Impact Assessment u proċeda biex japprova din il-blokka ta' appartamenti biksur tal-obbligi ta' Malta bħala stat firmatarju mal-UNESCO. Qed jinsistu li l-permess għal-bini ta' din il-blokka fles biswit it-tempji preistoriċi kien wieħed inaċċettabbli u mhux xieraq li permess bħal dan jingħata ħdejn kwalinkwe sit ta' wirt storiku. Dillard Helwa u s-Soċjetà Maltija tal-Arkeoloġija għamlu ċara li se jkomplu jikkontestaw din id-deċiżjoni biex ikun żgurat li dan is-sit ikun salvagwardjat. Riċentament il-Prim Ministru Robert Abela għamel dikjarazzjoni ċara dwar din il-blokka li se tinbena fix-xara. Dan meta qal b'mod dirett li l-Heritage Impact Assessment skontu se jsib li mhux se jkun hemm impatt fuq it-tempji.